Tħlif Valerie Vella. Kif inti Val? Alright, Ġankla, grazzi tal-istedina, kif inti? Pjaċir tiegħi, jiena ninsab tajjeb ħafna. Meta jkun hawn inti sekk mingħajr ma tritek, tħossok tajjeb. Nisperaw. U ħafna nies id-dar ukoll, ġifieri kważi meta titkellem ma' nies jgħidulek għaxilna ma narawha, jew x'inhi tagħmel. Jgħiduli ħafna hekk. U jkun hemm min jaħseb illi x-xogħol primarju tiegħek huwa biss bħali x-xandir u mbagħad wieħed jipprova ma tafx kif naqra sektik l-emmulaw u jiskopri minn hekk u minn hawn. Però il-verità hija li ma tkunx ħafna Malta. Bħalissa l-impjieg li għandi jħodni ħafna barra minn xtutna. Pereżempju l-biraħ stess kont qiegħda Lussemburgu u wasalt fil-għaxija. Tlaqt it-tnejn u ġejt it-tlieta fil-għaxija. Din hija rutina ta' freelance, jiġifieri meta tkun self-employed, jiġifieri jien issa xandara u interpretu xogħli. Ġifieri nkun kien bejn żewġ affarijiet. It-tnejn li huma jduru fuq l-użu tal-lingwa b'mod tajjeb ħafna. Tal-kelma. Xandar ta' xaqa jekk tgħid xi ħaġa. Jekk interpretu tmur issefsef xi ħaġa oħra jew tista' toħloq sitwazzjoni antipatika. Iva, u t-terminoloġija diffiċli ħafna li nużaw ukoll, però iktar sirt napprezza l-lingwa Maltija. Kemm il-lingwa sabiħa, kemm il-lingwa unika, kemm il-lingwa li l-inna tamilna Maltin, u kemm hija parti mill-kultura tagħna, jiġifieri ħasra kbira jekk ma nużawx sew. U li ħafna minna sfortunatament ma jużawx sew. Però il-kelma meta inti tixtarra daqstant tiġi mingħajr ma trid preċiża. Però minn dejjem kontek bitma. Minn dejjem kont iħobbu ħafna l-Malti. Fil-fatt jiena studjajt ix-xjenza, però tant kont tajba fil-Malti illi kien hemm l-għalliem tal-Malti u qalli inti missek tagħmlu level tal-Malti. Xorta kif tini nagħmlu mal-suġġetti l-oħra. Għalli Iva, għalli l-ortografija tiegħek hija tajba ħafna u jirnexxielek Sur Sejsun nsellimlu minn hawn. U kellu raġun. U kellu raġun, Iva. Umna l-għamiltu għax jiena fejn qatt kont nobsor li se naħdem bil-lingwa Maltija fl-aħħar mill-aħħar. Kompletament. Ġifieri. Huwa l-introjtu tiegħek grazzi għall-kelma Maltija. Ġifieri tara Ser Sejsun. Ma marx żball. Mill-banda l-oħra, meta qed tiġi marbuta mal-kelma Maltija, imma m'intix daqstant marbuta ma' art twelidek, għaliex letteralment daqqa Strasburgu u daqqa Brussell. U l-Lussemburgu. U l-Lussemburgu ukoll. Il-ħajja tiegħek kien kollu hekk, jiġifieri dejjem għaddejja. Iva, bħalissa nħossni jisni daqsxejn żingara xi kultant, jiġifieri ngħix mill-bagalja u dik li xi ħaġa li taffettwani ħafna, għaliex. F'liema sens imma. Għax inħobb kollox eżatt kif qed inti, allura naturalment iżarbu inħobb inqablu mal-libsa, mal-handbag, ma' dak, malek u malek. U meta tkun bil-bagalja titgħallem tagħmel ekonomija tal-ispazju, tal-pis, tal-ġar, kollox. Jiġifieri u nħossa dik jiena. Però naħseb il-bniedem magħmul biex jaddatta s-sitwazzjonijiet. Ġifieri nkun żbaljat jekk ngħid li inti qed qatta l-maġġoranza ta' ħajtek tgħix f'lukandi differenti? Li mhux il-maġġoranza, ma l-maġġoranza tal-ħin qattaħa Malta. Għax hemmhekk immur u niġi skont ix-xogħol, jiġifieri iva, il-bażi tiegħi dawn Malta. Però ngħix ħafna iva fil-lukandi u dik hija xi ħaġa li insibha diffiċli ħafna wkoll minħabba d-dieta mbagħad. Issa ħafna nies, ara naqra, ħafna nies malli tgħid lukanda qed tidħol ta' jduru bik, moħħok mistrieħa kull m'għandek bżonn. X'idejqek li tgħix minn lukanda l-oħra? Naturalment daw il-lukandi mhumiex resorts. Kif nafuhom aħna sewwa dawk ma ndejjax noqgħod fihom. Ikunu lukandi tajbin ukoll minti titqis li qed torqod f'sodda differenti kull lejl kważi, imħaddet differenti hawn minn tant iħobba l-imħadda tiegħu jiġifieri jiena ma nistax nagħmilha dik il-ħaġa, qed tidħol tgħix wara ħadd ieħor. Jiġifieri dik il-kamra kienet okkupata minn xi ħadd ieħor qabel ma tkunx taf x'sar fiha laqqas. Issa meta tkun persuna daqstant perfezzjonista, tkun trid li l-affarijiet tiegħek ikunu dejjem hemm. Tipo, ma nafx hekk intix f'livelli eżaġerat illi jiena hekk bajnejja magħluqin, kapaċi nimxi fil-kamra tiegħi u kollox jibqa' kif inuni u li għandi nagħmel u nerġa' noħroġ. Meta tiġi biex tbiddel kamra kull darba, li taffettwalek il-burdata? Iwa ħafna. Fil-fatt għamilt issa bagalja nħalliha dejjem hemm imma. Okay. Brussell biss.
Strasburgu, Lussemburgu, lej, kolli nadatta. ġifieri- Għandi l-affarijiet tiegħi li nħallihom dejjem hemm, Sewwa. ħalli meta mmur għal-menu l-borza tal-make-up toħroġ dik. U għandi l-affarijiet tal-make-up ta' Brussell ngħidilhom jiena. U tibqa' hemm. Tal-irtok, Sewwa. hemmhekk, dik hekk. Allura qed nipprova kif għatlek, insib soluzzjoni Qed għal taġġusta. problemi tiegħek. Jekk ħammur u nixtieq nikol xi ħaġa partikolari, noħodha miegħi mill-ewwel. Okay. Jekk inkun nista, pereżempju l-mamma tagħmilli xi torta, noħodha U ġarra miegħek. U ġarra miegħi, imbagħad kolli daqsxejn ta' kċina żgħira u nsaħħan hemmhekk jew hekk. Meta tgħix ħajja daqstant inħin kollu on the move. Stabilità fil-ħajja tiegħek taħseb dwarha jew biss tikkalkula? Diffiċli, jiġifieri jiena sirt ngħix kważi ġurnata b'ġurnata biex ma ngħidlekx sija b'sija. Okay. U taġobni l-ħaġa, Vera? fis-sens. Nippjana fit-tul ċertu affarijiet li hemm bżonn tippjanhom. Imma fil-verità tallimt li sabiħ li tkun flessibbli. All right. U allura nipprova nagħmel affarijiet kapitlu ħanejtek. F'liema sens? Pereżempju, mela mill-ħadd sa tlieta kont il-Lussemburgu nara sem u konna fl-illum ġejjaw. Okay. Semmek. Issa llum wara din nibda nippjana l-kumplament tal-ġimgħa. Sakemm ħankunaw. Ġifieri il-ġimgħa l-kbira u lejt il-kbir. Eżatt, sakemm ħankunaw. U mbagħad il-ġimgħa ta' wara ħankun Malta, però suppost, Okay. ma nafx jekk jgħidu li xaxxol jew le, ma suppost ħankun Malta. Mbagħad nibda nippjana flejt għal-ħabta tal-lejt, nibda nippjana dik il-ġimgħa. Ġifieri jekk qiegħda naħdem. Letteralment m'għandek xejn pjanat. Ġifieri Le, jekk mhux bħalissa tjarak jinnaf xi ħabib jew ħabiba tiegħek u tgħidlek isma' niltaqgħu għall-kafè. Inti jom biċċa xogħol ibsa msiken, jiġifieri Ġifieri ħafna intix flessibbli ħbieb. mbagħad, Le, ta' għax ħafna ħbieb jgħidu li jgħidilna meta tkun hawn, ħaniltaqgħu jew ħanamlu hekk. U nibda nagħmilhom waħda ħafna drabi. Dil-ġimgħa ngħid ħankun hawn mela ħaniltaqa' ma' dik u l-ġimgħa ta' wara melissa nipprova niltaqa' ma' dak il-grupp u l-ġimgħa ta' wara. Jiġifieri huma jieħdu ħafna paċenzja bija wkoll. Pereżempju meta nkunu grupp kbir iridu jiġu għandi jieklu pereżempju biex insibu data li jkun jista' kulħadd fiha. Il-karattru tiegħek nimmaġinak li għandek ħafna ħbieb. Ġifieri mingħajr ma trid dak li jkun jisu jrid isir ħabib tiegħek. Però kemm għandek ħin għal ħbieb? Le, niprofa. U għal-familja, jiġifieri dawk huma affarijiet li mbagħad meta nkun hawnhekk u minix qiegħda x-xogħol nifoka fuq dawk, Għaliex dawk huma importanti ħafna lija iva dawk ir-relazzjonijiet u li nżomm inqatta' ħin man-neputijiet tiegħi ma' tal-familja, dik nagħmilha sforz kbir jiġifieri, nagħmel sforz biex inkun hemm. Issa meta tgħid in-neputijiet għandhom ċertu għoża wkoll. Lejn it-tija. Iva ta'. Ġifieri jisa role model, Iva. Iva, le, I mean... Kemm tqatta' ħin u kif jista' jkun għandek il-ħin, kif issib il-ħin? Il-weekends, per eżempju, dejjem inkun Malta, tmiem il-ġimgħa dejjem hawnhekk. Allura nara li kolli ħin għal magħhom, per eżempju l-ġimgħa flaxija ħafna drabi jiġu jorqdu għand in-nanna wkoll, allura nkunu kollha flimkien u ngħid mela l-ġimgħa flaxija nħalli ħalihom. Nilagħbu xi logħob flimkien jew noħroġhom ftit u mbagħad norqdu flimkien ġo sodda waħda, jiġifieri ħalli nkunu vera hekk għax huma jkunu jixtiequ jgawdu n-nanna u jgawdu lili fl-istess ħin. Allura attività kbira. Għalihom hija logħba kbira għal jew għandna ftit inqas għax ma jkunx fejn ndur. Taġġustaw nara. Insomma, iva. Jew taġġustaw. Jiġifieri nipprova u meta nkun hawn il-ħdud, għax normalment nitlaq il-ħadd u dik l-iktar ħaġa li lili insiba ta' sfida li għax kulħadd ikun qed jiltaqa' mal-familja dak il-ħin jew u jiena nkun sejra bl-ajruplan. Ma meta nkun hawn hekk nippruvaw noħorġu jew għal xi piknik żgħira barra jew xi ħaġa hekk. Tagħmel l-iktar li tista' tagħmel fil-ftit ħin li jkollok. U ma jkunx hemm festival li jkun ħajħu sem fih wieħed minnhom li ma mmurx narah, jiġifieri u l-ieħor imur narah jilgħab il-futbol u table tennis. Ġifieri prioritajiet tiegħek huma propju il-neputijiet. Però meta tkun fuq l-ajruplan u tiġi biex tagħmel satejn nofs, 3 sigħat, eċetera. Ara kemm hu ħela ta' ħin ħansejħulu hekk. Kif tqattaw dak il-ħin? U jiena vera bniedma produttiva. Ħin inħobb nużaħ tajjeb u dik sfida kbira oħra lija. Ħafna drabi nqattaw jew naqra, jew nagħmel xi xogħol li nkun nista' nagħmel fuq il-computer tiegħi, jew nistrieħ jekk ikolli xi attività kbira qabel. Eżatt, kolli bżonn ftit ħin ta' mistrieħ norqod ftit. U issa xi kultant anki qed inniżel dokumentarji għax jiena l-iktar nħobb nara dokumentarji.
u noqgħod narrahom dak il-ħin fejn ikolli il-ħin għax id-dar kważi qatt ma nara televiżjoni. Xejn. Kważi xejn għax ma jkollix M'għandikx il-ħin. Le, u jekk ikolli. Ħadkun barra. Kif norqod poġġi fuq is-sufan norqod. Ma nistax nara U film. torqod ħafna? Le, ma norqodx imma qoddim it-televiżjoni norqod immens. U allura Issa dak jew għax il-kwalità tat-televiżjoni ma tantx tkun tajba. Anzi kbir. Il-kwalità tal-produzzjonijiet. Ġili jkun film li vera nkun nixtieq narah. U xorta pereżempju, u le vera fini kumpanija ħażina għat-televiżjoni. Fil-fatt meta ikun hemm is-suġġeriment li pereżempju illejla naraw film nħoqata ngħid issa dan ħan iddiżappuntaħ mill-bidu sal-aħħar. Jiena għadni niftakar. Breakfast show li kont tagħmel nhar ta' Sibt li kien jismu Ħallini Norqod. Mamma mia x'qed issemmi Jean-Claude. Vera hekk, ġifieri vera fuq hekk inħoloq dak Ħallini Norqod. Le. Tkun Qudiem tintorqod. il-television iva. Imma bax nimur biex norqod jinġa sodda, jekk ma naqrax ma norqodx. Irid Mbagħad biex naqra tqum filgħodu? mill-ewwel. Ċumbu, m'għandikx problemi. Le, u jekk inti wieħed li ma tħobbx il-klim fil-ħodu, miskin inti jekk tqum ħdejja. Ġiex tqum tgħid ħafna? Mill-ewwel, anke bil-lejl ngħid ħafna. Anke bil-lejl jekk jgħaddi li ħsib minn moħħi u nkun qed nitqalleb u nqum ukoll nkellmek, jiġifieri problema kbira min jorqod ħdejja. Minix se nitlob in-neputijiet iħallu li post dik is-sodda li torqdu kollha fiha. Jien kieku tagħmilni nervi U kbar. dejjem se qed tħoss il-bart ħanini. All right, ek, f'nofs tal-lejl jiġifieri, dik normali għalija. L-aħwa, kollu titkellem. Imma ma tantx huma minn dawk li jħobbu l-kliem, jiġifieri, speċjalment meta jkunu reqdin u tarhom. Ma nafx, le naħseb waħda mill-ftit. L-unika persuna naf li jitkellem il-ħin kollu l-floor manager tiegħi. Ġifieri fil-każ nissetjawlkom bank bets l-aħjar. Ovvjament ħu ta' fuq inti. Ma jmux jafu. La dubju. Però għal-kurzità tagħna wkoll. Kif bdejt fuq televiżjoni? Xorta assoċjata ħafna ma' televiżjoni. Iva, le, ġifieri jiena bdejt laqas kelli 18-il sena u suppost kellu jkollok 18-il sena. Ġifieri jien kont attiva ħafna fl-oratorju ta' Birkirkara ma' Father David dak iż-żmien u hekk indoqqu l-gitarra u nagħmlu teatrini u dan u kien jgħidli mur oħroġ ippreżenta ħajdilhom se nagħmlu n-nies illum. Kon ngħidlu hekk ħirġa libsa hekk u insomma dan. U darba kont edha l-oratorju stess u ġiġġara u għal-isma kien hemm l-applications għall-announcers fuq il-television, qed il-ħet l-għalli ma nafx. Għal-ħliva, għal ħajal u dal-waqt, u mort id-dar saqsejt il-papa għalli iwat, għalli fej sejra, għatlu ħammur, għatlu għall-esperienza biss. U ta' zirtina kont, tafxet najdlek u, 1994. U iva toqx ta' minnhom bikbar ħafna. U għajjet ta' minnhom bikbar. Kwanta seklu ilu. Ejja, ma żmien jgħaddi ma minn fuq jidher li ma jgħaddix. Le għadda wkoll. Kull festival, kważi preżentajt kull festival. X'jonsoq tippreżenta? Kellek Ekk nħossni li għamilt ħafna fil-karriera tiegħi jiġifieri u kuntenta. Kellek ħafna milestones. Ħafna. Qatt ma miltom. Qatt ma irrid nagħmel hekk. Pereżempju, isu kollox ġie waħdu. Waħdu b'ħafna xogħol, b'ħafna dedikazzjoni naturalment. Però inħossni li kont fortunata wkoll fis-sens. Kull minn speċjalment producers differenti li nitkellem magħhom kollha jgħidu li kemm timpenja ruħek. Jiġifieri m'intix it-tip ta' preżentatur illi tistenna biss ix-xogħol tal-produzzjoni u tal-li ħaddej, ġifieri informati li tirriċerka ħafna, issaqsi ħafna. Pjaċir li jiġi apprezzat ix-xogħol. Però ħafna wkoll, kemm min-nies li jaħdmu, ħafna iktar minn nies li jsegwu. Però mill-preżentaturi li ħdimt magħhom, li ma kien l-iktar preżentaturi li ħadd pjaċir taħdem miegħu u jekk hemm xi preżentaturi jew preżentatriċi li dejjem xtaq taħdem magħha u qatt ma ħdimt magħha jew miegħu. Diffiċli ngħidlek għax nemmen illi kulħadd għandu il-valur tiegħu. Fis-sens, anzi kulħadd għandu stil differenti. Bla dubju. U allura nieħu gost naħdem ma' ħafna nies differenti għax nitgħallem minn għandhom ukoll. Nieħu gost ħafna ħadd gost ħafna naħdem ma' Pablo pereżempju, wieħed mill-festivals, ma' Kid D'Amico li ħdimt festival ieħor u l-ieħor biex taxxaq kien Peppi Azzopardi. Ġifieri l-ewwel wieħed ma' Peppi kien u ma' Peppi naħdem l-istrina kull sena wkoll. Assoċjata ħafna. Imma Imma karattri ġifieri Peppi u Valeri huma differenti kompletament. Kompletament differenti. Imma xemm x'taqblu, ġifieri. Xejn ma. Pereżempju Peppi, ma nafx hekk għaxqala, ma lili kemm il-darba qali, Peppi ħossu sigur li inti tkun il-co-host tiegħu.
All the way. U hekk imma dak naħseb għax tant aħna differenti minn xulxin, illi dak li mhux hu jien. Qed tifhem? Allura isu il-parti li ma jagħmel xu ħanamilha jien, u l-parti li jagħmel hu mhux se nagħmilha jiena. Ġifieri, allura fl-istrina komplementaw il-xulxin. Per eżempju fl-istrina, naturalment il-moħħ warajja sewwa, imma jiena nifhem x'ikun irid u allura lili ħafna drabi tini l-intervisti mal-pazjenti u l-klim meqjus u x'naf jiena. U l-sponsors. Għax ma jġibx wieħed tajjeb. Jiġifieri dik xi ħaġa li jafu kulħadd. Imma bad fidejk kif jasal pereżempju l-protokoll ngħidlu ġew fidejk. Ara kif ħadd indirizza pereżempju l-eċċellenza jew inkella l-arċisqof. Ġew dawk fidejk, isma' il-politiċi fidejk jiena ħanieħosib l-affarijiet. Jiġifieri vera nikkumplimentaw il-xulxin b'dak il-mod. Tifhem? Jiġifieri kważi kważi qed tgħidli li għażilna l-Peppi minn nies illi. Le ħanajlek għax bad diffiċli wkoll biex taħdem miegħu fis-sens. Le naħseb kieku kelli nażel Kitu Pablo xi ħadd bejn it-tnejn li huma jiġifieri. It-tnejn li huma fuq l-istess pedestal. Peppi għal ħaġa huma l-oħra, jiġifieri. Ir-relazzjoni tiegħek fuq ix-xandir huma dawk. U fil-ħajja, ir-relazzjonijiet għandek jien għal-jom? Niprofa kifetlek insib ħina relazzjoni, pero diffiċli wkollu kifet ngħidu meta inti ma tkunx xaw xi ħaġa tkun ma tkunx kontinwa l-ħin kollu, tidvera timpenja ruħek miż-żewġ naħat li inti trid iżżomm xi ħaġa soda mhux hekk. Kważi impossibbli, ma meta. Iva u le. Għax hawn min jagħmilha. Hawn min jagħmilha, jiġifieri rajna relazzjonijiet li jaħdmu meta tnejn ma jkunux fl-istess post. Jien xort għandi riservi kbar. Jien ukoll, naħseb illi hija xi ħaġa ta' sfida kbira, għax ħafna drabi inti għandek titjira f'dak il-ħin u inti taf li l-argumenti nqalgħu bla pjanati. Wara check-in normalment. Anki hekk. U inti titlaq tuħu break. Ħajkolli naqtax ħajjistart l-aeroplan. Ħalli kollox hekk. U jekk ma tkunx jekk tkun persuna li tibqa' tberren pereżempju jew se tkun iktar diffiċli l-ħaġa u jiġifieri jew nkella mbagħad titqgħod tirranġa bil-WhatsApp x'naf jiena. Però toqgħod qis fil-ħajja tiegħek tagħti valur kbir lil ħin. Ġifieri jekk qed nitkellmu inti anke mingħajr ma trid ix-xogħol tiegħek jekk inħoloq argument jew xi ħaġa li għadek ma lestejtix, ta' jaf jgħaddu ġimgħa. Jew jaf jgħaddu sigħat wara u trid tkompli fejn ħallejt. Meta fil-verità tista' tkun ikkalmajt, hija ta' benefiċċju jew inkella ta' skariċċ. Skont il-karattri tal-persuna, skont il-karattri. Li tirrelata magħhom. Jiġifieri jiena persuna illi jekk għandi argument miegħek bħalissa, se ngħidlek li għandi ngħidlek u nippretendi li tgħidli li għandek tgħidli. Jaddu 10 minuti, 5 minuti, u nkellmek normali, għax dak kien argument għalih. Issa qed nagħmlu l-programmi, ġifieri issa dik xi ħaġa differenti. Imma hu minn mhux hekk jibqa' bin-nervi ġurnata wara l-oħra u jibqa' jżomm ġo fih u hekk, dak perikollu siktar għalija jiena nħossu. Ma tkellimniex għax vera l-ħin huwa kontra tagħna, kontra tiegħek dejjem, imma kontra tagħna wkoll issa. Hija l-kċina, li mħabba li għandek lejn il-kċina. Inħobba iva. Jiena informat illi nhar il-ġimgħa ħatamlu nhar il-għada ħatamlu xi skambju tal-figolli. Tal-figolli. Inti u jiena u Karlo. Karlo. Mela dik tħalt għaliha. Lex, Karlo, ġifieri Karlo wieħed mill-ħbib kbar tiegħi fix-xandir. Dan huwa kif ngħidu. Ma tafx. Dan huwa fejn jidħol il-pastiċċerija u tiżin huwa. Imma jiena mpaċċpaċ ħafna. Qed tirriski. Tifhem, u allura bdejna nitkellmu fuq għawetlu jiena vera inħobb nagħmilhom u nħobb nikolhom. Għalli titngħidlek x'nagħmlu. Impartu waħda u dak il-ħinet Tommi ma x'għamilt bidejja. Le, ara, fuq it-tiżjin, Karlo huwa. Imma jien kont insejt, għax jien minn għalija lill-familjari tiegħu hekk. U mbagħad qalli ejja ħanurik il-kejk li għamilt li t-tifel u x'jien beda jurjuli qed jinsejra bil-figolla tiegħi. Qoddiemu? Qoddim Karlo x'jien veru ma ninqalax għat-tiżjin. Imma mbagħad Karlo, l-importanti żaqqu,
Ġifieri. it-toma jiena qed Dak l-importanti zaqqu. Ekket lot l-importanti t-toqom bat ħaddim naqra rasi għax issa ġol istejtielu jiġifieri għal għada lesta. Allura tisa lilu mtiżjin mill-inqas. Mhux hekk. Tifhem għamiltu daqsxejn pereżempju l-fenek għamiltu daqsxejn f'dembu biss. Għamiltu mnieħru għajneh. Fenek għamiltlu. Fenek, u bax rajt l-affarijiet lestijek tal-ġelu u għaxħaltom. Kont ħan suġġerilek ta' tiħ forma ta' tazza ta' Champions League. Naħseb il-bisi li kien. U timli ilu kolla fitetu. Kienet tkun tajba. Pero dwar Carlo u Valerie tkunu tridu segwu għada fil-ħodu. Il-Magic Malta fil-ħodu, il-Breakfast Cafe ma' Carlo. Imma ħna nimxu għal-ċentru. Għalix kif namel dejjem ma' kull min ikolli mistieden, se nkunu għedin naraw 5 personaġġi differenti. U fidejk biex kun edha tatijom aġġettiv. Issa li diġa saqsejt nix naħseb fuq l-irġiel, imma ħaterġa t-tini din u koll. Li, ħamorru għan-nisa. Nisa Tajjeb, ħalli naraw l-ewwel prezentatriċi illi għanna. Claire, wow. Wow. Għax ma Claire ħdimt ħafna, konna l-istess skola fl-imkien u kolla l-kem kienet ftit ikbar minni. Kienet imqarba? Le, Claire kienet dejjem qalba fid-drama. Dejjem fuq tagħha, dejjem babli, dejjem titħaq u hekk. Nammira ħafna Claire iva, tipprepara ħafna wkoll fix-xogħol li tagħmel. U allura X'in kelma waħda rid ngħidlek. Aġġettiv. Intelligenti. Intelligenti. Minnok li ta' Clara Juice. Hemm ħafna xtajdilha jiġifieri. Sabiħa u hekk orrajt, tażilha wieħed hekk. Minn l-intelligenza ta' Claire għal Moira Delija. Moira sabiħa. Inkompli wkoll. Tgħidin iktar fuq. Kont magħhom fil-sin in-nisa. Sewwa. Jiġifieri konna tim flimkien u hekk, jiġifieri sabiħa, ċajtiera. Ġellieda. Bħali, jien ukoll. Vera, inti wkoll? Le, il-punti għaj jinkun rrid nagħmlu kif tagħmeli, ġifieri tal-punt. Tal-punt. Tħobb l-annimali ħafna, hemmhekk ma naqblux jiena mhux għax naħqarhom, min nibża ħafna. Inti tibża mill-annimali? Mill-klieb, pereżempju, Moira tħobbhom ħafna, tifhem imma mhux se. U allura x'se tagħtiha mill-aġġettiv? Sabiħa. Mela, miss sabiħa Moira Delija għal Andrea. Is-sożja tiegħi hekk jgħiduli. Mela nkun qiegħda barra u jiġu fuq u jgħiduli il-kelb fejn ħallejtu llum. Nibqa' nħares lihom mbagħad nindu. U inti tibża naqra mill-klieb? Imma mhux waħda u tnejn, Kostanta, issa jiena ma naranix nixxiebħu. Kien hemm żmien li forsi kellna xarna simili ta' xulxin. Lejn narakom vera differenti. Ekk, anka jiena naħseb, jiġifieri li kumpliment li jaħsbuni. Naħseb. U fuq it-tnejn tħobbu s-safar. Imma ma nimmaġinakx avventuruża daqsa jiena mbagħad. Naħseb iktar. Iktar, iva, vera. Mbagħad meta niġu għalhekk. Ara nara, ġifieri x'kontrasti. Mela, Miss Sozja, dak ħaddi aġġettiv? Le, ora, tinħalluha Sozja, però jiena nara avventuruża ħelwa, sabiħa, jiġifieri. Mela, Misa sbieħa ziltni, inti wara xurxi, intelligenti. Mara Maltija, hija fost l-isbaħ fid-dinja, fl-opinjoni tiegħi. Però minn Andrea għal Stephanie. Stephanie. Ma jarawkomx l-istess żgur. Jew inkellek jarawkom tkun edha l-boti. Le, il-Stephanie li ktar li naħdem magħha fl-istrina. Okay. Sabiħa. Ma tistax tuża l-istess sabiħa, intelligenti. Ħabbrika ħafna. Ħabbrika, persuna tal-kelma. Rispettabbli ħafna. Se ngħidlek iktar. Imma aġġettiv wieħed li tażel li tirrappreżenta lilha. Pupa. Pupa. Pupa twila. Pupa. Irid tkun teenager. Sajlek, sa Barbie, Imma minn tkun żgħira tkun. Figura ta' Barbie, kulħadd jkun hekk. Mill-pupa Steph għandna l-aħħar preżentatriċi. Mirej. Mirej għandna l-birthday kwati flimkien. Mela jiena fit-3 ta' Marzu u fl-4 ta' Marzu. L-istess ħanajdlek, x'ħanaqbad ngħidlek. Ma nafx inti tgħidli, mhux jiena. Ma nafx, sabiħa, intelligenti l-istess. Ma daw l-istess ħaj. Ejja, ma nafx naqbad ngħidlek iktar. U ma kollha differenti. Ġieli ħdimtu flimkien jew le? Ġieli ħdimna, jiena ninsa, ma imma le kelli affarijiet ma' Mirej. Simpatika. Simpatika. Tista' ngħidlek hekk. Tista' tgħidli li tixtieq. Kull aġġettiv li jgħidlek, jew tal-kollha. Għax
kollha huma nisa kompluti nagħhom. Kieku kellna ngħadduhom kollha bil-kontra u ngħidlek fihom l-aġġettiv differenti. Huma nisa kompluti, dak is-sabiħ ta' mara, illi inti tara sabiħa minn barra u sabiħa minn ġewwa. Jien naħseb. U naħseb li l-erba' li huma huma. Mhux tal-li taħseb hekk, tal-li inti eżempju ta' dak kollu jadek kemet. Grazzi ħafna illi Grazzi lilek, Jean-Claude, pleasure. Hawnhekk ukoll. Bon voyage, ovvjament. U lejt it-tajjeb ukoll. Lilek in-neputijiet kollha illi hemm wieħed partikolari li segwini ta' spiss u l-bqija tal-familja. U li telespettaturi kollha. Ħammorru għal waqfa ta' telebeħ, imbagħad nistennikom hawnhekk għal wieġeb bil-kontra.